Sinjuri għalikom il-fashion show ta' Black Condition. Naddu mill-ewwel għall-ewwel mudella tagħna. Tiffany. Hello. Tiffany Bezzani libsa fjuriti tal-mixa muskat. Ideali għal dawk li għadhom jittamaw f'bidla friska u effervescenti. It-tieni mudell tagħna huwa Sandro. Sandro li bes adatta tal-klima ekonomika tal-lum. Kreazzjoni ta' GRT Ucci. Bl-aċċessorji biex tilqa' għax-xita ta' taxxi. U għal-businessman iż-żgħir ħsibna fih ukoll, sinjuri. Imis ta' Gonzi Zarmani. Marija libsa korsit ta' Borg and Oliver. Korsit illi jgħinek iżomm minn nifsu waqt li qed tistenna. Għaw min għadu qed jistenna sistema tal-linja suret in-nies. Għaw min qed jistenna euro żida fil-paga. Fil-każ ta' Marija għada qed tistenna il-gvern iżomm il-weda elettorali li jaqta' l-income tax. Grazzi Marija naddu mill-nofiħal Mario. Mario libes kreazzjoni ta' BWSC, suit eleganti u funzjonali. Attenzjoni kbira, sinjuri, għad-dettall. Finish irfinut. U jekk tkun sejjer tin-negozja xi tender tal-power station, sinjuri, iċ-ċintorin kokomin toff. It-tina look aggressiva, perfett biex tissikkaf sa' 4 snin u nofs qabel l-elezzjoni, imbagħad tħollu u tneħħih kompletament 6 xhur qabel l-elezzjoni. Id-diżinjata apposta għan nazzjonalisti fanatiċi b'memorja ta' ftit anqas minn minuta. U dak kien l-aħħar mudell tagħna, Sinjuri Mario. Grazzi ħafna Mario. Grazzi. Il-qalzit ta' taħt ta' Pulicino, skużawni, Piccinino. U dak kien il-fashion show ta' Black Condition, Sinjuri. Grazzi ħafna. Grazzi lill-modelli tagħna. Ma fadalx, le? Skużi, dimini. Skużi, hawnhekk ma tistax tpejjeb, Edha fuq cigarette break. Bil-union. Jinnaħdema. Mater Day. Ejja, twili cigarette break tiegħek biex minn Mater Day wasalt saw, allura inti min inti? Id-dottoressa Milda de Guaradalli. Għawax treja. Mux ovvja li mawx xtrej zaħu. Ġaralek. Xed fittex? Rġajt li ftil-lajti. Ħallejta warajk ximkien? Nitlifa waqt li nkunet nopera. U bat jiġi l-pazjent li nkun operajt 15 wara u jgħidli dottodni kif kakkej dil-lajter. Normali? Najdlu mus sinjalit pejjeb ħafna sieħbi. Ġibala. U koll. Taj, edin sew Mater Day qed ngħid jien. Milux kalli wieħed. Wieħed. Għalli, dot, għaddiriħ. Ħara. Għatlu s-sallejla. Kif tirranka dik il-kesħa ta' fil-għaxija, itla fuq il-bejt u orqote. Arwi. Arwin. Meta titaħxi pulmonite. Eżatt. Għaxina fl-irriħat ma tantx nifhem. Imma fil-pulmonit, Espert. Ux, allora da kif baqa? La darreġaġi, għalli. Dud, kebet nħosni għar bil-bira. Għallu tajjeb. Għallu s-sibqa ċert li fi żmien ġimgħa ikonna r-riżultati. X'riżultati? Tal-autopsja. Ikollok ħafna minnhom da? Żgur. U bat kalli l-ċetta. Xeħlew. Miskina. Ġiet għandi għal xi pinnoli għax bati bid-dimensja. Id-dej ċemplit li għalt li dawk il-pinnoli li tajtni daw kif toħodhom. Ħamar fil-ħodublu fil-għaxija. It-tlita reġa' ċemplit li għalt li dawk il-pinnoli li tajtni kif toħodhom. Ħamar fil-ħodublu fil-għaxija. L-erba reġa' ċemplit li. Għatlek dawk il-pinnoli kif noħodhom ettila ħamar fil-ħodublu. Ettila ċett. L-ispizjar, għal-kem ġranettak pinnoli. Għal-sena sħiħa, ettila mill-qbad il-pinnoli l-ħomor, qbad il-pinnoli l-blu, u ħodhom kollha f'daqqa biex ma titfixkix. Ija, u di kif baqad? Ma nafx, ma reġa ċemplet.
Isma, li nimmaġina il-pazjenti tiegħek qabel xi operazzjoni minn jaf kif ikunu terrorizzati le. Żgur, ikunu werwri. Nimmaġina. Kelli wieħed, kien jgħajjat, jigranfa miegħi isu qarnita, tħossi ferdeħli taħt il-ġilda u beda jgħajjat. Dott għandi sabat it-tfal, jiena l-ewwel darba li għedna mill-operazzjoni u jekk ma qomx mill-loppju, il-mara it-tfal, jgħasa sabbarni, jikkalmani, l-ewwel darba li għedna opera ruħi. U biex nikkalmaħetlu, anka jill-ewwel darba. Taġġera. Il-mobile tijaj. Imma musta nirrispondi għax għada fuq break. Ija, u dak lajjat kollu dik xringtoni. Dika tifkira tal-ewwel operazzjoni li qattamilt. Għax nsejt intiħ il-loppju. Ismani, hemm xi ħadd b'sensi hemm ġew jaf x'inhu jagħmel Mother Day. Ta' żgur. Hemm il-professur, Dr. Karwana. Ejsa, ejja l-inqas. Imma dejjem busy, miskin. Ija jopera ħafna da? Dejjem iħawwat man-ners. Ma' Vivi. Ejja. U issa x-xaqa. X'għamel? Ħarġat ila. Min tiegħu? Mela minn tiegħi. U alla biex ma jinqala skandlu ġo l-isptar mur wellet l-Italja u kif ikollok il-baby biex niftehmu ibat li kartolina u fuq aktibli ftira. U kif baqa'? Għadda żmien irċevejt il-kartolina u mort intijielu. U kif ra waqaf koma. Mela x'għamiltlu? Jien ma għamiltlu xejn kif tajtu l-kartolina. Ija, ma x'kien fiha l-kartolina? Kien hemm miktub. Ftira. U hija mhux kif temu dal-ġeb kollu. Ftira, ftira, ftira. Nej bil-bajt u nej bil-perżu. Dottoressa, tidru trenjati intom Mother Day, uġbel. Żgur! Aħna Mother Day trenjati sew. Melux batuni naħdem l-Irlanda. Fid-Dipartiment tal-Emerġenza. Taqqa waħda jidħol da bil-ħadida tal-golf inweħla ġo nofs maħħa. Għatlu xieġra l-ek sieħbi. Għalli, kont qed nilgħab loba golf mal-mara dot, taqqa waħda l-mara laqtet il-ballun ħażin. U spiċċa frazzetta l-bar dot. Jiena mort biex infeċċula, f'daqqa waħda nara dal-ballu fil-warrani ta' dil-bara dot. Mort nolli la demba u wettila Mary, da' jisu tijak. U ma jafx laqtu miskin. Dottoressa. Helwin dal-pazjenti. Ħafna. Ma nafx kemm ilek hawn, għadek qas biss xertu dak is-sigaret. Inkella jispiċċa lil brek. Sinjuri, dottoressa Milda!